Jum id-dwanna ta' din is-sena se jibqa' mnaqqax bħala wieħed storiku, hekk kif l-2017 kienet sena rekord. Din il-ġurnata mhux biss timmarka tmiem tan-nofsinhar għal ħaddiema tal-Gvern, iżda servit okkażjoni biex id-dwanna tħares lejn ħidmitha fl-aħħar 12-il xahar u taqsam il-viżjoni tagħha għas-sena li ġejja. F'din l-okkażjoni tkellimna mad-Direttur Ġenerali ta' Dwana li spjega li r-rwol ta' din l-Aġenzija Ewlenija fuq il-fruntiera. Ir-rwol imsejjes fuq żewġ aspetti, dak fiskali u dak li jipproteġi l-ċittadin u l-soċjetà. Edem biex tipproteġi l-ċittadin kemm billi tħares l-erarju tal-gvern, idħul tal-gvern, dak li huma dazzi u taxxi, kif ukoll biex tipproteġi l-ċittadin minn elt li jista' jkun hemm f'importazzjonijiet, ġifieri kemm dak li huma health, f'dak li huwa ambjent, f'dak li huma standards, etc. etc. Id-Direttur Ġenerali ta' Dwana irrikonoxxa li minn Settembru tas-sena l-oħra għal Settembru ta' din is-sena kienu 12-il xahar rekord b'ħafna ħbarijiet pożittivi. Kenna l-ikbar qabda li qatt saret fl-istorja ta' pajjiżna mid-dwana ta' droga, qabda waħda ġifieri 300 kilo kokaina. Kenna wkoll qabdiet rekord ta' prodotti folots li jinfrinġu l-liġi tal-proprjetà intellettwali u ta' dik il-kisba anki ksibna unur globali bħala National Body of the Year fil-Global Counterfeiting Awards. Dan fi żmien meta Malta kienet fit-tmum tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. L-2017 kienet ukoll sena li fiha id-dwana akkwistat fondi Ewropej biex is-sena d-dieħla twaqqaf K9 unit ġdida u kif ukoll tinxtara scanner ġdida. Dan fl-istess waqt li saru qabdiet records ta' prodotti ta' kontrabandu fosthom miljuni ta' sigaretti. Kollha riżultati ta' xogħol u investiment mhux biss fl-għodot li jintużaw iżda anke fir-riżors uman. L-2018 se tkun sena fejn fiha se niddedikaw ħafna u ħafna u ħafna ħin għat taħriġ tan-nistana, għat training tan-nistana, kemm f'Malta kif ukoll fid-dwanijiet oħra madwar l-Ewropa kollha. L-appell dejjem jibqa' biex in-nies tikkopera u jekk tara xi ħaġa suspettuża twassal ir-rapporti tagħha anke b'mod anonimu fuq in-numri 2568 5124